Michael Sheberas ta' 37 sena minħattard missier ta' tifel ta' 2 u nofs matul il-lejl li għadda miet f'inċident ta' traffiku. Huwa kien fiq trieqtu biex jiltaqa' ma' sħabu x-xatt tal-belt ħalli jaqbdu l-katamaran sabiex qattaw ġurnata flimkien isuqu l-muturi fi Sqalija. Għal-ħabta ta' 3:15 filgħodu Sheberas kien involut f'inċident ta' traffiku fi triq l-Imdina. Involuta wkoll fl-inċident karozza Chrysler misjuqa minn ġufni ta' 23 sena mill-Imġar. Full post minnu fih is-sejħet ambulanza u anke l-pulizija li iżda kull ma sabu kien is-sewwieq tal-karozza. Il-katavru ta' Sheberas instab madwar 5 sigħat wara fuq siġra minn helikopter tal-Forzi Armati. Il-mexxej Laburista Joseph Muscat meta dalgħodu ħassem fil-programm Għandi xi ngħid ippreżentat minn Andrew Azzopardi fuq Radio Malta sostna li l-Partit Laburista għall-elezzjoni li jmiss mhux se jmur blista ta' wedi iżda broadmap politiku. Joseph Muscat qal li meta jkun il-waqt il-Partit Laburista se jkun qed juri lil poplu kif se jmexxi u lil poplu fl-elezzjoni li jmiss mhux se jivvota fuq kaxxa vojta. Mad-90 student li għamlu l-eżamijiet tas-sekk fil-livell ordinarju ġew informati li r-riżultati li rċevew kien żbaljat. Din is-sitwazzjoni kienet ikkonfermata ma' One News minn Martin Musumeci, direttur eżekuttiv tal-Medsek. Żbalji li saru mill-bord tal-Medsek waslu biex numru ta' studenti li għadu għal low levels tħallew fil-għama. L-ewwel irċevew riżultat li m'għaddewx, imbagħad wara li bdiet is-sena akademika irċevew SMS li kien hemm żball fir-riżultat u fil-fatt kienu għaddew mill-eżami. Tiġi inaugurata sena akademika ġdida l-Università tat-tielet età. Din is-sena ġiet irreġistrata żieda fl-istudenti li attendu din l-università. Minn meta bdiet l-Università tat-tielet età fis-sena 1993 b'kollox attendew aktar minn 11,000 persuna. L-Università tat-tielet età għandha 3 ċentri ta' tagħlim madwar Malta u Għawdex, wieħed fil-Furjana, ieħor f'Taslima u ieħor fir-Rabat Għawdex. Iċ-Ċentru Kulturali Russu organizza kunċert biex jitfakkar it-30 anniversarju minn meta r-Russja rikonoxxiet lil Malta bħala stat neutrali. Kien f'Ottubru tal-1981 meta r-Russja rikonoxxiet in-newtralità ta' Malta. Il-Kostituzzjoni ta' Malta tirrikonoxxi lil pajjiżna bħala stat neutrali li jrid jaħdem favur il-paċi, is-sigurtà u l-progress soċjali fost in-nazzjonijiet, fost oħrajn billi ma jieħu sehem f'alleanzi militari. Il-Ministri tal-Finanzi tal-Grupp G20 qegħdin jiltaqgħu f'Pariġi bilan li jippruvaw isolvu l-kriżi ta' dejn fiż-żona euro. Id-diskussjonijiet f'Pariġi mistennija jkunu effukati fuq il-Greċja bil-biża' li l-kriżi ekonomika tinferex lejn pajjiżi oħra fiż-żona euro fosthom fi Spanja u l-Italja. Il-bieraħ il-President Amerikan Barack Obama u l-Kanċiller Ġermaniż Angela Merkel tkellmu fuq it-telefon sabiex jiddiskutu din il-kriżi.